Ringraziamo Signore Gesù Cristo, l'abbiamo parlato, volata per Spirito Santo, fumato nel cuore. E ti fanno anche Maudin, perché ci celebrano delle giornate speciali in memoria del Tom Taras a San Paolo e io perché nel suo famiglia stata un po' più bella alle risorse e santo.
Saluto al fratello e al buon sorella, il del fratellanza da San Paolo terra. E tu, o alla e talente di Apolla, ventreti da San Paolo apostolo, le lumette celebravo il martirio Dio, adina le tolu, di agane ciulei con l'esempio Dio, vi conoscete da sewatie, utemetia, Ibnek Jesu Christus idnali uala, ești Santa, de mare Spiritus Santo, aderiam tadeie. Impatu qalbi, Alla ta' missirietna, għazlet biex taraf ir-rida tiegħu, tara li dak kienu ġust u tisma' l-leħel minn fomu. Għaxin, għattri t-tixed għalih qudiem il-bnedmin kollha fuq dak li rajt u smajt. U issa, x'inti tistenna? U tagħmel u tnaqqaf minnu bidel. Int u sejjaħ li sentiju. Il-kelma tal-Lum. Għal mit-tieni litra ta' San Paolo Apostolu li tiegħu. Aziz, jinġam xeleb sakrifiċċju u żmien it-tlub tiegħi wasal. Qabad it-taqbida tajba, temmejt il-ġilda, ħares il-fidi. Mill-bqija hemm marfuwa għalija l-koruna tal-ġustizzja li bija dak il-jum iħallas minnu lejn li mħallek ġust. U mhux il-biss. Imma wkoll dak kollha li jkunu għexu bix-xewqa tad-dera tiegħu. Il-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tiġi xandra salaħ. U l-ġlus kollha jisma'. Għazilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Dak iż-żmien Ġesu wara ruħu l-11 u qalilhom morru fid-dinja kollha xandru xara tajba lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammel isalva, iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. U dawn huma l-mirakli li jsibu dawk li jemmu. F'ismi keċċu xjaħdet, jitkellmu bl-isna ġodda, jaqbdu s-sri b'idejhom u
ويأتي شرب وشرب يجيب الموت ويعمل لهم خسارة. يقعدوا يديهم والمرضى قدام فيه. Edin hawnhekk propju biex niċċelebraw il-marmieri ta' San Pawl. San Pawl bħala wieħed li żewġ kolonni tal-Knisja tagħna. San Pawl dejjem niċċelebraw ma' San Pietru għax it-tnejn flimkien juru żewġ kuxuħ tal-istess Knisja. Biss fil-waqt li San Pietru juri l-aspett tal-organizzazzjoni tal-Knisja, San Pawl juri l-aspett missjonali tal-Knisja. San Pawl kien dak li jizra, kien dak li jimxi minn post tal-ieħor iwassal il-kelma ta' Alla. Jizra din l-iżerrija f'soċjetajiet differenti. Ma kienx wieħed li jżomm lura, ma kienx wieħed milli jistri xi jgħidu n-nies, jew joqgħod jinkwieta għal rispett uman. Ma kienx jinkwieta li jitlef wiċċu għax jgħid xi ħaġa li f'dik is-soċjetà propju tniġġes, anzi, kien jibqa' miexi u dejjem iwassal il-kelma tagħna. U anke hemmhekk meta ir-Rumani ħasbu li kienu se jsiktuh meta qatalu rasu. Propju m'għandunawx li il-ħajja ta' San Pawl kienet ukoll serrija bħalma kienet il-ħajja ta' Pietru. Żewġ tiżbiera illi minnhom kibret il-Knisja fuqhom. Allura, meta nħarsu lejn Pawlu u nħarsu lejn ħajjitna, aħna fejn aħna fil-fidi tagħna? Aħna lesti li verament ngħidu illi nagħtu ħajjitna għal Alla. Huma affarijiet huma diffiċli veru. Imma jekk ngħidu xulxejn, jekk verament nemmu dak li għalilna Kristu waslilna San Pawl, lejna l-Malti propju wassalulna kif ngħidu aħna first hand. Għalulna u stess, jekk aħna vera nemmu dik il-fidi u vera ngħixuha, ikunu kapaċi ngħidu xulxejn ħalli flimkien insostnu lil xulxejn ħalli ngħixu b'ansana u ngħidu wkoll lis-soċjetà tagħna tgħix b'mod aħjar. L-awgurju tiegħi huwa wieħed li ħarsu lejn Pawlu nitgħalmu minnu u nippruvaw kemm nistgħu nimitaw.
niċċelebraw dan il-mister. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina bħal ħobs radlek il-ħajt, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal Udu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalkom. Ekku kol wara nikla, bħal kalċi, radlek il-ħajt, birek, tali d-disċipli tiegħu qal Udu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-waqt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmi kollha għal-maħfra ta' dubin. Għamlu dan, tiftira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Aziz, Father Christopher, aħna nifirku kull darba li konna vokazzjoni mill-parroċċa tagħna. Inti l-aħħar wieħed li ġej tornar wara jtanna lil-xogħol u wara xogħol ma nalħaq is-seminarju li tolbu iktar biex ikollna aktar kandidati għas-saċerdozju. Nitolbu għalik ukoll, nitolbu għal xogħol biex il-mulej jagħtikom id-dlusija li bija tkunu tistgħu isservu l-poplu tagħna. Bħala parroċċa qed innofrulek dan it-tifkira żgħira biex meta tużaw titlob għall-parroċċa tiegħek. Għażilnielek ħadra biex tużata spiss.
u grazzi ħafna l-parroċċa kollha għax mingħajr it-talb ta' kulħadd it-triq tkun iktar diffiċli u iktar jibsa. Allura iwekkom ukoll li ġibrilkom titolbu għalija jien ukoll ħankun qed nitlob għalikom. U kif qal l-Arċipriet tajjeb li nitolbu dejjem iktar biex jitqanqlu f'okkażjonijiet oħra biex aktar żgħażagħ jisimgħu sejħa tagħna u jwieġbu għalija wkoll. Speċjalment minn din il-parroċċa illi propju għandha rabta ta' minn qrib mal-Apostlu Missiena Saħħa. Grazie. te patrocinia sensiamus, per Christum Dominum nostrum. بالأولادنا بسان قول أبوستل الكورنثين يعو من إشهير السين بنيش أبوستل مرايش لسيدنا جسوس
predicator veritatis et doctor Gentium, intercede pro nobis ad Deum quid te legi. Tu es vas electiones Sancte Pauli Apostole, Mediator Veriatis universum mundo. Oremus, Deus qui multitudinem gentium beati Pauli apostoli predicatione docuisi, da nobis quesimus, ut huius natalitia conimus, eius apud te patrocinia sentiamus, per Christum Dominum nostrum. Amen.